jidher mhux il-familja biss marru. Anki l-barranin kienu mistednin. Isma' liħor. Allura jekk offrew li ma mmurx jew. Ħalli għalik int, sejjer titlef stedina int. Iwa mela xi virus kulħadd jieħu għalih, id-darmot u hawn ieħor. Għaw virus, reġaw xi virus, ħam dabbarra silem għax marriċ nittieħed. Virus ta' moħħok sunt. Jekk ma ndaħqux ma nkunux aħna ġalux. Iwa da dinsija issa. Naqra serjetà ċal. Vera ċar, għax la verità offende, mhux vera ġew. Intu kol kappillan. Raħi, ħammur lem, aktar jaqqat niġi għaw tafx. Poġġi jem issa neħdu raqratin. Xallurek niġu f'da, anka jien għandi għalfejn uħu għalija. Madam bħalik biex tittiħu għalik. Kienu qed jitqu biki ġifieri. No, no! Jien mhux ta' daħ, ma jitqux bija, ma ndaħħaqx jien. Mhux int kont qed tiddaħħaqhom, imma huma kienu qed jitqu bik.